Għal darbohra l-Europarlamentari Peter Aġus sab ix-xoqqa f'Moxta biex jerġa' jattakka lil Malta bħala parti minn delegazzjoni tal-Parlament Ewropew immexxija minn sħab il-Partit Nazzjonalista tal-IPP. Id-delegazzjoni dwar il-kontroll tal-budget kienet fostna fuq jumejn fil-bidu ta' dan ix-xahar, fejn fit-tmiem ukoll ippreżentat lil midja stampa kompletament differenti dwar pajjiżna milli fil-fatt ħareġ flaqa li saret preċedentament mal-Gvern Malti. Stqarrija mill-Ministeru għall-Fondi Ewropej esprimiet tħassib serju f'dan ir-rigward tant li ntqal li l-laqgħa tad-delegazzjoni mal-Gvern kienet waħda kostruttiva, trasparenti u professjonali, b'diskussjonijiet li fukaw fuq is-sistemi lokali għall-ġestjoni, kontroll u implementazzjoni tal-fondi. Il-Gvern sostna li dialogu kien miftuħ u bbażat fuq fatti, fejn ġie indirizzat b'mod ċar kull tħassib ibbażat fuq kunċetti żbaljati. Fil-fatt, ġiet ippreżentata evidenza konkreta ta' sistemi robusti ta' governanza, verifika u kontroll mill-Gvern Malti, inkluż qafas b'saħħtu kontra l-frodi u kooperazzjoni kontinwa ma' istituzzjonijiet Ewropej. Il-Ministeru żied jgħid li f'din l-istess laqgħa, membri tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew ukoll innotaw ir-riżultati pożittivi li Malta kisbet permezz tal-użu effiċjenti tal-fondi Ewropej. Madankollu, il-Ministeru esprima diżappunt li n-narrattiva li ħarġet wara mal-midja ma tirriflettix is-sustanza ta' dawk id-diskussjonijiet u wara tħassib li ċerti konklużjonijiet setgħu kienu ffurmati minn qabel. Dan anke fid-dawl tal-fatt li rriżulta li d-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew, Peter Aġus b'kollox, iltaqat mas-soċjetà ċivili fosthom l-Aqda Repubblika, il-feraq estremista tal-Partit Nazzjonalista.